Ingħata bidu għal proċess ta' konsultazzjoni dwar l-Skills Card. Sistema li permezz tagħha se jingħata għarfien lil ħiliet tal-ħaddiema fil-kostruzzjoni li sal-lum mhumiex rikonoxxuti. Se jkun hemm 5 tipi differenti ta' cards kif spjega iċ-Chairman tal-Kunsill Konsultattiv tal-Industrija tal-Bini Charles Buħaġar. Skont il-kulur, inti tkun taf li ma livell qiegħed, jekk huwa kulur aħmar u apprendistat, jekk kulur blu apparatur riferi entry level ħaddim, jekk huwa kulur silver huwa craftsman, personali jekk kapaċi għandha l-ħiliet, jekk huwa kulur gold huwa technician għandu managerial skill u jekk huwa kulur black huwa professjonist fuq xogħlu. Il-ħamis wara nofsinhar waqt konferenza tal-aħbarijiet li għaliha kien hemm preżenti diversi partijiet interessati kien spjegat kif l-ewwel setturi li se jkunu indirizzati huma 4. Il-bajjada u dawk li poġġu l-madum bħalissa għandhom l-aktar teddida minn xogħol abużiv li tisir sfortament fuq sit ta' kostruzzjoni. U l-assistant electricians u l-plumbers daw jagħmlu xogħol ratat ħafna wkoll mal-electricians, fil-waqt l-electricians huma ċertifikati, imma l-plumbers mhumiex u l-assistant electricians mhumiex, u aħna nippruvaw anke hemmhekk nġibuhom ċertifikati wkoll. Dawn l-4 setturi konsistu minn madwar 3000 ħaddiem. Buħaġar żied jgħid li din il-kard fil-waqt ir-rikonoxximent li tagħti lil ħiliet toffri wkoll serħan il-moħħ. Inti tara li għandu il-kard neċessarju li jindika li għandu l-ħili għamel da xogħol u tkun taf ukoll allura l-kwata xogħol kapaċi jagħmel. Allura permezz tal-skill card ħanatu serħan il-moħħ lill-konsumatur li jkollu bżonn is-servizzi ta' dawn il-ħaddiema. Is-sistema tal-Skills Card se tara wkoll li tagħti l-enfasi neċessarja lis-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministri tax-xogħol Evaris Bartolo u tad-Dialogu Soċjali Helena Dalli qablu li dan il-proċess ilu mistenni ħafna u li fil-waqt li se jkun hemm regolarizzazzjoni se tneħħu wkoll l-istigma li hemm fuq l-istess settur.